Tliet kumpaniji lokali għaqdu flimkien l-isforzi tagħhom sabiex jipproduċu visor protettiva għal daw kollha li jixtiequ jipproteġu rwiehom mill-mikrobi u jiprevenu t-tixrid tal-coronavirus. Fuq quddiemhom il-ħaddiema tas-saħħa u l-forzi tal-ordni, Robert Borch, Kevin Buzottil u Kenneth Caruana qalulna li rridu jaċċertaw li fis-suq lokali ikun hemm provvista disponibbli għal visors ta' dan it-tip wara li osservaw li f'pajjiżi oħra dawn huma skarsi. Il-minuta li inti din tilbisha, okay, tibda tħossok sejf. U hija sejf mhux biss għal min qiegħed jitkellem, alright, imma sejf ukoll sewwa għal min qiegħed fuq in-naħa l-oħra qiegħed jiġi prevenut illi ma jiġix kontaminat sewwa bid-droplets tal-COVID. Din il-visor hija magħmula b'materjali li huma disponibbli lokalment ħalli l-produzzjoni tibqa' għaddejja. Is-Sur Buzottil spjega l-produzzjoni ta' din il-visor. Għandek il-tliet stripeb li daw jiġu mboldjati ovvjament fuq dil-forma hawnhekk. Tajjeb, għandek din hija l-biċċa ta' wara, din hija l-biċċa ta' quddiem tal-prodott u din hija l-biċċa fejn iżomm il-visor. Kull darba biex niftehmu għal minn għandu xi dejta mod, kull darba li l-mod tinfeta u tala tipproduċi full visor. Is-Sur Caruana spjega li mill-ewwel disin tal-kunċett sal-ewwel visor għaddew biss 4 ijiem. Minn dak iż-żmien sal-lum il-produzzjoni kibret għal madwar 16,000 visor kuljum. Bl-aspettattiva tkun li f'domanda massima jkunu prodotti 170,000 visor fil-ġimgħa. Din tista' tuża kemm disposable kif għatlek tista' tirreċikla, kif ukoll tista' tinħasel fil-fatt saru t-testijiet fuqha. Tista' tinħasel ukoll kemm il-darba jiġifieri it's reusable. It-tliet kumpaniji appellaw biex iżjed kumpaniji jersqu l-quddiem u jdawru partijiet mill-produzzjoni tagħhom sabiex jgħinu lill-awtoritajiet tas-saħħa jirbħu l-ġlieda kontra l-COVID-19. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.